Waqt li tkellem fuq il-programm Minn Naħa l-Oħra, l-koordinatur tal-Jobs Plus Client Caruana sqar li bejn l-2004 u l-2012 l-ammont ta' nies jaħdmu żdied bi 33,000. Iżda minn dawn 10,000 impjiegi ħaduhom persuni barranin. Dawn kienu xogħlijiet li setgħu għamluhom Maltin, iżda lillum il-ġurnata l-Maltin qed jippreferu impjiegi li jirrendu aktar. 4,000 impjieg kienu fis-settur tal-iGaming. 7 minn kull 10 persuni li jaħdmu fl-iGaming huma barranin. Żied jgħid li hemm settur ta' żgħażagħ bejn is-16 u l-24 sena li mhumiex jistudjaw, jaħdmu, jirreġistraw jew jieħdu benefiċċji. Fl-2008 dawn iż-żgħażagħ ammontaw għal 1100, fl-2012 żdiedu għal 1200. Ġifieri għandna fattur li f'pajjiżi Ewropej oħra tiġajlu qed jiġi esperjenza fis-snin u issa bil-mod il-mod qed jidħol f'pajjiżna wkoll ta' żgħażagħ li jaqtaw qalbhom minn kollox u jħossuhom forsi demotivati li jagħmlu kwalunkwe ħaġa f'ħajjithom. Permezz ta' inizjattiva bħal garanzija żgħażagħ dawn il-persuni jkunu mħeġġa jkunu aktar produttivi f'ħajjithom. Fil-jiem li ġejjin se ssir sejħa għat-tenders sabiex ikun hemm l-espressjonijiet mill-privat għall-inizjattivi li jħaddmu jew jedukaw żgħażagħ li mhumiex jaħdmu, jistudjaw jew jirreġistraw. Imbagħad jintbagħat invit personalizzat lil kull żagħżugħ. Niskrinjaw kull żagħżugħ biex nifhmu eżatt x'inhu huma l-problemi tiegħu għal xiex fil-ħajja ħaniedu hekk forsi se taqa' ta' qalbu biex nifhmu eżatt aħjar x'intervent dan iż-żagħżugħ ser inkunu qegħdin intuh. Waqt l-istess programm il-Ministru Evarist Bartolo stqar li bħalissa jevalwa r-riżultati tal-benchmarking, jiġifieri l-analiżi tal-ħiliet fl-Ingliż, Malti u Matematika ta' tfal li waslu sal-aħħar sena tal-primarja. Pereżempju joħroġ ċar li dawk it-tfal li għal xi raġuni jew oħra ma jiksbux il-ħiliet meħtieġa fl-Ingliż u mbagħad se jbagħtu wkoll fil-matematika. Id-direttur tad-Dipartiment tal-e-Learning Manuel Zammit tkellem dwar il-proġett pilota li se jara l-introduzzjoni ta' tablets fost tfal tal-primarja. Spjega li l-proġett se jibda bit-taħriġ għall-għalliema. Għall-ewwel se nibdew nittrenjaw lit-teachers. Ġifieri il-programm propja jibda mill-sena skolastika li jmiss ma' tfal fil-proġett pilota. U mal-għalliema? U mal-għalliema nibdew f'Marzu. Il-Union tal-għalliema l-MUT infatti stqarret li jiffavur l-introduzzjoni ta' tablets imbasta jgħinu lill-għalliema fl-iżvolġiment ta' xogħolhom u mhux ikunu ta' pis iżjed fuq il-kurrikulu tal-primarja. Manuel Zammit stqar li l-proġett pilota se jservi appuntu biex kwalunkwe ntop jiġi diskuss u jekk tinħass il-ħtieġa isiru l-emendi neċessarji.